Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Roħ Michael Azzoppardi u Joe Grima. Ħuti Jeżies, llum il-jum tas-Sibt, kif imdorrijin fid-devozzjoni tagħna niddedikawh dejjem lill-Omna Marija, u għalhekk bħala Qudiesa sejrin nitolbu lil Marija li hija ġbija u mudell ħaj tal-Knisja biex tieqaf mal-Knisja propju f'dan iż-żmien hekk importanti tas-Sinodu li qiegħed isir mad-dinja kollha. Filwaqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna u nħossuna milquwa mill-Mulej Ġesu, ejjew għalhekk nitolbuh maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena, iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti tajtna l-Verġni Mqazza Marija bħala eżempju ta' imħabba bla qies u ta' umiltà mill-aqwa. Għamel li l-Knisja tiegħek hija tħares bħala l-preċett tal-imħabba tingħata għal qadi tal-glorja tiegħek u tal-bnedmin ħatkun fost il-ġnus kollha tal-art sagrament u sinjal tal-imħabba tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għali mill-littra ta' San Pawlo Apostlu lir-Rumani. Eżis, issa ma hemm ebda kundanna għal dawk li jgħixu f'għaqda ma' Kristu Ġesu. Għax il-liġi tal-Ispirtu li jagħti l-ħajja fi Kristu ħelsitni mill-liġi tad-dnub u tal-mewt. Għax dak li ma filħitx tagħmel il-liġi għax kienet bla saħħa minħabba il-ġisem, għamlu Alla meta bagħat l-Ibnu stess f'sura ta' ġisem ta' dnub bħala vittma għad-dnub. Bekk ikkundanna id-dnub fil-ġisem biex dak li b'ġustizzja titlob il-liġi iseħħ fina li ngħixu imma skont l-Ispirtu u mhux skont il-ġisem. Dawk li jgħixu skont il-ġisem ħsiebhom fil-ħwejjeġ tal-ġisem. Dawk li jgħixu skont l-Ispirtu ħsiebhom fil-ħwejjeġ tal-Ispirtu. Ix-xewqat tal-ġisem iwasslu għal mewt. Ix-xewqat tal-Ispirtu iwasslu għal ħajja u sliem. Għalhekk ix-xewqat tal-ġisem huma edewwa ta' Alla. Ma joqogħdux għal-liġi ta' Alla u anke jistgħu joqogħdu. Dawk li jgħixu skont il-ġisem ma jistgħux jogħġbu lil Alla. Issa intom ma intomx taħt il-ħakma tal-ġisem, imma tal-Ispirtu la darba hemm l-Ispirtu tal-Alla jgħammar fikom. Jekk xi ħadd m'għandux fih l-Ispirtu ta' Kristu, dan mhuwiex tiegħu. Jekk Kristu jgħammar fikom għalkemm il-ġisem hu mejjed minħabba fid-dnub, imma l-Ispirtu hu ħajjitkom minħabba l-ġustizzja. Jekk l-Ispirtu ta' dak li qajjem il-Ġesu mill-imwiet jgħammar fikom, Alla stess li qajjem il-Kristu mill-imwiet iqajjem għal ħajja wkoll il-ġisem mejjed tagħkom bis-saħħa tal-Ispirtu li jgħammar fikom. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla sarm responsorjali ngħidu flimkien aħna nfittxu il-wiċċek mulej. Aħna nfittxu il-wiċċek mulej. Tal-mulej l-art u kull ma fija, id-dinja u kull ma jgħix fija. Għaxu fuq l-ibra waqqafa u fuq ix-xmajjar fis-sod keda. Aħna nfittxu il-wiċċek mulej. Min jista' jitlaq fuq l-olja tal-mulej? Min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu ideħen dafu qalbu safja, min ma jagħtix ruħu għal fruwa. Aħna nfittxu il-wiċċek mulej.
dan ikollu barka minant il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minant Alla s-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob. Aħna nfittxu il-wiċċek mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Jien ma nitaxxakx b'mewt il-midneb imma bir-reġa' lura tiegħu minn triktu biex jgħix. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien ġew xi wħud għand Ġesu u qalulu b'dawk il-Galilejn li Pilatu kien ħalla d-demm mad-demm tal-vittmi tas-sagrifiċċju tagħhom. U Ġesu qabatu qalilhom: taħsbu intom li dawn il-Galilejn kienu iżjed midinbin mill-Galilejn l-oħra biex sofrew dan kollu? Le ngħidilkom, imma jekk ma tidinbux il-koll tintilfu bħalhom. Jew dawk it-18 ruħ li fuqhom waqa' it-torri ta' Silewam u qatilhom. Taħsbu intom li kienu iżjed ħatja min-nies l-oħra ta' Ġerusalemm? Le ngħidilkom, imma jekk ma tidmux il-koll tintilfu xorta waħda. U qalilhom dejn il-parabbola. Wieħed kellu siġra tat-tin imħawla fil-għalqa, mar ifittex il-frott fija u ma sabx. Għalhekk qal lil dak li kien jaħdimlu l-għalqa: ara ili 3 snin niġi nfittex il-frott f'din is-siġra tat-tin u qatt ma sibtilha. Mela aqlaħħa għax għalfejn se tibqa' tkitti l-art? Iżda dak wieġeb: int ħallija Sinjur għal din is-sena sa ma nasqilha madwarha u nagħtiha d-demel. Id-dieħla għandha mnejn tagħmel il-frott, jekk le aqlaħħa. Il-kelma tal-mulej. Il-qari tal-mulej illum eżjes huwa qari diretta għalina bħal dejjem. Għaliex jitkellmu kemm San Pawl kif ukoll anke dan il-diskors ta' Ġesu mal-Galilejn u mal-Lut. Jitkellem minn dik il-ġlieda li hemm fina bejn nagħmel it-tajjeb jew il-ħażin. Inħoss fija l-qawwa li rrid nagħmel it-tajjeb imma mbagħad nintebaħ bil-fraġilità tiegħi u nintebaħ kemm jien niżbalja, kemm jien inwettaq f'ħajti dak li l-mulej ma jixtieqx minni. Però għandna żewġ affarijiet, żewġ ħwejjeġ importanti. L-ewwel ħaġa San Pawl qalilna iva din hi l-ġlieda. Fatti San Pawl jikteb għalih innifsu u jistqar irrid nagħmel it-tajjeb u kważi kważi ma nistax. Ma San Pawl jgħid le, aħna imma irġivejna l-Ispirtu ta' Alla għax jekk hemm il-ġisem li lilna jfixkilna imma daqshekk ieħor l-Ispirtu ta' Alla huwa aqwa u għalhekk lest li jerfana mill-waqat tagħna. Għalhekk il-mulej Ġesu mal-Galilejn u jgħid mhux tant li dawn in-nies dimbu imma li nidmu. Hawn hi l-importanza, mhux li jien nidneb imma li jien nindem, nintebaħ bid-dnub tiegħi, naċċetta li għamilt dnub u nitlob maħfra lil Alla. U dan il-Vanġelu imbagħad jagħlaqu Ġesu b'din il-parabbola tat-tina. It-tina mija xejn għajr eżempju tal-ħajja tiegħi u tiegħek.
Kull siġra maħluqa biex tagħti l-frott. Din is-siġra ma tatx frott u Ġesu jikmandaw jgħid int neħħuha, aqlaħħa. Ilni 3 snin niġi u ma nsibx frott. X'inhu dan il-kliem li jgħid Ġesu li jillowt fehmuh? Fil-mentalità ludija, is-siġra tat-tin hija imxebħa mal-kelma ta' Alla. Il-frotta tat-tin hija frotta ħelwa anke meta tikkonservat għaddida jibqa' tagħti dik il-benna tagħha. U kienet simbolu ta' tjubija li toħroġ tal-ħlewwa li toħroġ minn min jilqa' f'ħajtu lill-Alla. Għax dak li jfisser tilqa' il-kelma ta' Alla. Qegħdin propju f'din il-bidu ta' din is-sena fejn kontinwament il-Knisja qed toffrilna 1000 opportunità ta' mumenti ta' tagħlim biex din il-kelma t'Alla nitalmu mhux biss nisimgħuha fil-Knisja, imma nitalmu ngħixuha fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Li għaliex Ġesu jgħid ilni 3 snin? Dawn huma 3 snin ta' predikazzjoni li Ġesu għadda jippriedka fost il-poplu tiegħu. Imma mhux kulħadd laqgħu. Mal-mulej jħalli żmien lest li jaċċetta anke sena oħra. Ħatiġi sena oħra. Ħanerġa' nagħtik dan iċ-ċans ta' sena oħra. Hekk ukoll qed jagħmel lili u lilek. Qed jagħtina ċans din is-sena biex insibu mumenti u nħeġġiġkom li jissibu u tidħlu f'xi grupp tal-Evanġelu, xi grupp li hawn fid-djoċesi tagħna. Ħatidna nitalmu u nikbru ħanwettqu il-kelma ta' Alla inwettquha f'ħajjitna billi nagħmlu il-frott. Il-frott mixtieq. Nresqu t-talbit tagħna fih dan il-missier u nitolbu għall-Knisja biex imqawwija mill-Ispirtu Santu tkompli twassal il-kelma tiegħu lill-bnedmin kollha nitolbu. Nitolbu għalina il-koll biex il-kelma li nisimgħu narfu inlaħmuha, natuha il-ħajja kif għamlet il-Verġni Mqazza Marija meta laqietha f'ġufa bil-qawwa tal-Ispirtu. Nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li qegħdin iħossu it-toqol ta' dnub jaffeċ fuqhom u d-dalma tal-lejl taħkimhom. Għatihom mulej l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex iqanqal fihom indiema sinċira u jersqu lejk jitolbu l-maħfra. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija tagħmel mill-familji tagħna knisja ċkejkna tiegħek li fija inti tagħmmar. Nitolbu. Irresqu quddiemek mulej id-dbatijiet ta' ħutna l-morda ta' dawk kollha li jduru bihom. Kunu magħhom u għamel li jsibu kull għajnuna permezz tagħna. Nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. Ilqa' mulej dawn it-talbiet tagħna. Aħna li nafu tassew li inti lest li tilqa' lil kull midneb għandek biex taħslu bil-ħniena u l-imħabba tiegħek ħatimlih bil-paċi. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Die Lade in Obst
jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Biddel mulej f'sagrament ta' salvazzjoni dawn l-offerti li ġibnilek b'qalb ferħana fit-tifkira tal-Verġni Marija li fil-Knisja tiegħek tiddi bħala eżempju ta' qima spiritwali. Dik il-qima li bija aħna nofru lilna nfusna bħala sagrifiċċju qaddis li jogħġbok bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu lubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għaliex fil-kobor bla qies tat-tieba tiegħek inti tajt lill-Knisja Verġni il-Verġni Marija bħala eżempju ta' qima vera. I Verġni li tisma' tħaddan bil-ferħ il-kelma tiegħek, tożza f'qalba u taħseb fuqha bejna u bejn ruħha. I Verġni li titlob, tfaħħar il-kobor tal-ħnina tiegħek b'kantiku ta' tifħir, ħerqana titlob għajnuna għal żewġ għarajjes u b'qalb waħda titlob flimkien mal-Apostli. I Verġni li tobdi, tnissa liben bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u ħdejn is-salib titħabbar li hija l-om tal-poplu tal-Patt il-ġdid. I Verġni li tisar, tistenna bla qiegħda il-qawmien mill-imwiet ta' bina u brabta sħiħa mar-rieda tiegħek tistenna il-miġja tal-Ispirtu Santu. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżext ismewwiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għolet ismewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mirraj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġarad il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-Patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jixxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom mal-Marija, ma' San Giuseppe,
l-apostli u l-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi salt natek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietina bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħarex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. Issa li ċelebrajna l-misteri qaddisa tal-mejda tiegħek u tqarbilna b'devozzjoni xierqa bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nitolbuk mulej li tagħti lill-Knisja tiegħek hija tħares bla qiegħda lejn il-Verġni Mqarizza Marija li tkun imħeġġa fil-fidi, imwettqa fl-imħabba u imsaħħa fit-tama tal-glorja ta' dejjem. Bi Kristu Siedna. Nidu 3 Marijiet u npoġġu taħt il-ħarsien ta' Omna Marija, il-morda u l-familji kollha tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.